Kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. L-lum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Franġisk Saverju saċerdot. San Franġisk Saverju kien fost l-ewwel irġiel li issieħbu ma' Sant'Injazju ta' Loyola meta waqqaf fil-Kumpanija ta' Ġesu, il-Ġeżwiti. U Franġisk Saverju kien mibgħut minn Injazju, minn Sant'Injazju biex iwassal l-aħbar it-tajba f'artijiet imbeda. Fil-fatt dal-qaddis li qed nagħmlu l-festa tiegħu illum mar l-Indja fejn għammet u evanġelizza ħafna u mbagħad baqa' sejjer iktar il-bogħod. Wasal sal-Ġappun fejn hemmhekk ukoll waqqaf il-Knisja hemmhekk u mbagħad xtaq jidħol iċ-Ċina imma laħaq miet fuq gżira qrib il-kosta taċ-Ċina. Nitolbu l-interċessjoni qawwija ta' San Franġisk Saverju biex il-Knisja tibqa' jkollha dik l-impenn, dik il-ħeġġa missjonarja li kellu dal-missjonarju kbir, San Franġisk Saverju. Nitolbu għalhekk ukoll għall-missjonarji kollha, saċerdoti, reliġjużi u lajċi li qegħdin ixandru l-aħbar it-tajba f'artijiet imbeda. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misterja qaddisa. Int li kollok tieba l-qajt il-foqra u l-midinbin, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li tħassart il-folol għaċċana għall-kelma tiegħek, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ksibta lik ħafna popli bil-predikazzjoni ta' San Franġisk Saverju. Imla il-fidili tiegħek bl-istess ħeġġa għall-fidi u kabbar kullimkien il-Knisja mqazza fil-att ta' wlieda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja mejda bikel fin, mejda b'imbejjed ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullun u mbejjed fini. U iċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha. Għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem. Jixxotta sidi l-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-mulej tkellem.
U dakinhar jgħidu dan hu Alla tagħna fih ittamajna li salvana. Dan hu l-mulej li fih ittamajna, nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Għaxit il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'mirat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ jaħodni, emmu irejjaqni flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqal jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti, u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ara, il-mulej ġej biex isalva lill-poplu, ħenjin dawk li huma lesti biex jilqgħuh. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar ħdejn il-baħar tal-Galilea, tela fuq l-għolja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqin lejh ġamad kbar ta' nies li kellhom magħhom zopop, omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn. Edu għomlu f'riġlejh u fejjaqhom. Hekk li in-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu, il-persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ, it-zopop jimxu u l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ lid-dixxipli tiegħu u qalilhom nitħassarhom lil dawn in-nies għax ġajlhom 3 ijiem miegħi u m'għandhom xejn xieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmurx iħosshom ħażin fit-triq. Qalulu d-dixxipli, f'deżert bħal dan minn fejn se nġibu ħobs biżżejjed biex inxebbaw kottra hekk kbira. Ġesu staqsihom, xi kemm għandkom ħobs? Qalulu 7 u xi ftit ħud żgħir. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art, ħasseb ħobżiet u l-ħut, ratti l-ħajr, qasamhom u tom lid-dixxipli, u d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xaba, u ġabu l-bċejjeċ li fadal, 7 tiqfief mimlija. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Blajnuna ta' Alla għadna kemm bdejna dan iż-żmien għażiż u qaddis, iż-żmien tal-Avvent imqaddes. Il-mulej qed jagħtina dal-privileġġ, dan id-don biex ngħixu dan iż-żmien li huwa żmien ta' tħejjija, ta' preparazzjoni biex niċċelebraw il-miġja tal-Feddej Ġesu fil-Miliet. Huwa żmien ta' stennija, huwa wkoll żmien fejn aħna nirriflettu aktar fil-fond fuq il-kelma tal-Alla u l-kelma tal-Alla lilna twassalna biex anki nagħmlu penitenza
u nikkonvertu. Jiena xtaqt impoġġi fid-dawl ta' din is-silta imħabbra lilna llum 3 kelmiet din is-silta tal-Evanġelju minn San Mattew fejn għandna l-Ġesu imdawwar bin-nies bid-dixxipli tiegħu u Ġesu li qiegħed anki jitħassar lin-nies, ifejjaq il-morda, jitma' n-nies li kienu bil-ġuħ mhux biss għall-kelma imma wkoll bil-ġuħ fiżikament. U l-ewwel kelma li npoġġi hija l-kelma għoża. Għaliex? Anke l-Evanġelista stess waslilna dil-kelma sabiħa ta' Ġesu meta jgħid Ġesu nitħassarhom lil dawn in-nies. Ninnutaw għalhekk l-għoża li Ġesu qiegħed juri lejn kulħadd bħalma juri lil kull wieħed u waħda minna. Inti għażiż, għażiża għal Ġesu. Allura irrealizza dan li Ġesu lilek iżommok b'għoża. Int min int. Ġara x'ġara fil-ħajja tiegħek sa issa, ftakar li l-Mulej dejjem jistennik, dejjem jixtieqek aħjar. U l-Mulej jkompli jsawwaq fuqek ħafna u ħafna għoża. It-tieni kelma li npoġġi qudiemkom biex nirriflettu fuqha f'dan l-avvent hija l-kelma fejqan. Rajna l-Ġesu ifejjaq ħafna morda u nies b'diżabilità. L-avvent huwa żmien ukoll ta' fejqan. Aħna lkoll għandna bżonn mhux biss il-fejqan fiżiku meta nkunu morda, imma fuq kollox il-fejqan spiritwali. Allura nistiednek biex tħares li dan iż-żmien tal-avvent bħala żmien ta' fejqan, irrifletti ftit fuq xi aspett fil-ħajja tiegħek, xi nuqqas, xi difett, xi aspett negattiv li inti tpoġġih quddiem il-Mulej u tgħidlu Mulej fejjaqni, għandi bżonnok, fejjaqni u inti ħad tagħmel parti tiegħek ukoll biex tilqa' l-fejqan tal-Mulej. U t-tielet kelma li npoġġi qudiemkom hija l-kelma abbundanza. Ġesu tema folla kbira ta' nies, kien hemm eluf ta' nies, għax il-Mulej hekk jagħmel dak li jagħtina, it-tajjeb li jagħtina jagħtihulna b'abbundanza. Ejjew ukoll nirrealizzaw li l-Mulej isawwa fuqna l-grazzja tiegħu, ġifieri l-għajnuna tiegħu f'kull żmien, f'kull ċirkostanza ta' ħajjitna anki f'dawk l-aktar diffiċli u jtina l-għajnuna tiegħu mhux bil-ftit jew bil-kejl imma bl-abbundanza. U għalhekk ejjew dan ukoll naħsbu fuqu kemm il-Mulej isawwa fuqna grazzi li aħna ma tantx forsi napprezzaw biżżejjed. Għalhekk illum f'dan l-ewwel erba' tal-avvent li qiegħed naqsam magħkom permezz il-quddiesa inħeġġiġkom biex tiftakru f'daw it-3 kelmiet. Fil-kelma għoża, fil-kelma fejqan u fil-kelma abbundanza. Wara ftit daw il-kliem, daw 3 aspetti x'ifissru għalik, x'tista' tagħmel int f'dan l-avvent li l-Mulej qiegħed jagħtik esperjenza tiegħu. Mulej Missier Qaddisa ħana nresqulek it-talbit tagħna, nitolbuk fuq kollox għall-missjonarji kollha biex fuq l-eżempju ta' San Franġis Saverju iwasslu b'ħeġġa kbira l-aħbar it-tajba lill-popli kollha. Nitolbu. Nitolbuk Mulej għall-morda kollha. Għamel Mulej li jsibu kull għajnuna professjonali biex l-esperjenza tal-mart tagħhom tgħinhom ukoll jiskopru li inti wkoll għandek pjana lihom li huma jitqazzu anke permezz tas-sofferenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Mulej mexxi il-mexxejja kollha biex ifittxu t-triq tal-paċi u tal-ġustizzja u mhux dik tal-vjolenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għati Mulej il-mistrieħ ta' dejjem lill-leżiż mejtin kollha tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u għatina l-grazzja li dan iż-żmien tal-avvent ikun għal kull wieħed u waħda minna żmien ta' grazzja, żmien ta' stennija, żmien fejn inħossu l-għoża tiegħek għalina. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju. Kif huma arfartijiet imbeda imqanqal mix-xewqa li jsalva l-bnedmin, hekk ukoll għamel li aħna nagħtu lil ħutna xhieda ħajja tal-Evanġelju tiegħek biex flimkien magħhom inħaffu lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifkir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk Saverju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Min jaf San Franġis Saverju kemm għallem it-talba tal-missierna lin-nies li saf fl-Indja u fil-Ġappun u f'artijiet oħrajn. Ejjew aħna nitolbu dit-talba żgħiża li għallimna Ġesu u li tajna bħala mudell għat-talb kollu tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswaw lilna sarabnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja u dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi Sinjur Alla U aħfirli, Sinjur Alla. Mulej Ġesu jien għandi bżonnok. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Il-misteri tiegħek o Alla
ikebsu fina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Franġisk Saverju għas-salvazzjoni tal-irwieħ, ħalli ngħixu dejjem aħjar skont is-sejħa tagħna u bħalu niksbu l-premju imwiet lil ħaddiema tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberiħkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 min nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' tal-plana eħlesejni waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja
grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa
in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tal-let neħit nubit tad-dinja.
اغفرلنا nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekit nubit tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekit nubit tad-dinja. Hen għalina Itlob għalina għaddisom malla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħlla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet it-tama tagħha. Miek Kristu trawwem bħala raġel adult, qaddex Giuseppi, kummissiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Frangis Saverio, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-oġus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.